Il-Partit Nazzjonalista mhux biss ikkritika r-reazzjoni tal-Gvern fuq l-impatt ekonomiku u l-impatt soċjali, għamel proposti għaż-żmien tal-ewwel mewġa u anke għal wara l-Covid kemm nistgħu nagħmlu iktar kieku l-Gvern jaċċetta b'umiltà li rridu naħdmu lkoll flimkien b'mod għaqli u mhux selettiv għal ġid tal-ħaddiema u l-familji Maltin u Għawċin. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq Net FM. Adrian Delija appella biex Robert Abela minnu fih jieħu deċiżjonijiet għal ġid tal-poplu u stqar li ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha jekk ma jkollokx poplu b'saħħtu u fakkar kif id-deċiżjoni ħżiena tal-Gvern se jispiċċa jħallas għalihom il-pajjiż. Kien għalhekk illi mill-ġdid Adrian Delija appella biex il-Parlament jitlaqqa b'urġenza. Meta kien qed jitkellem dwar il-kawża li fetaħu stess biex iġib lura l-isptarijiet, Adrian Delija fakkar kif il-Gvern Laburista għażel li tihom iktar miljuni kbar fis-sena minkejja li m'għamlu xejn. Huwa saħaq li l-Gvern qed ikun immorali u wieħed li se jibqa' jikxef aktar provi biex dak li hu tagħna nieħduh lura. Adrian Delija tkellem dwar ir-riżenja tal-Avukat Ġenerali fejn saħaq li Peter Grech kellu obbligu li jipproteġi l-Kostituzzjoni iżda minflok iddefenda lil barranin li serquna b'konfoffa mal-politiċi. Jien irrid ngħix f'pajjiż fejn il-ġustizzja ma tħares lejn minint se nibqgħu nafsu biex issir ġustizzja ma' kulħadd u minnu stqar Adrian Delija.